Kull ma jmur il-problema tat-tixrid tal-mibeda fuq l-internet qiegħda tolqot aktar nies. Fl-aħħar jiem is-siti soċjali bħal Facebook reġgħu kienu taħt lenti qawwija wara li deru 20 ta' kummenti offensivi fil-konfront ta' migranti li sabu kien f'Malta. Dan wara li rvell inqala bejn il-ħadd u tnejn fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. F'konferenza tal-aħbarijiet li matul inawgura d-Dipartiment ġdid fid-daħla tal-Belt li minnu se tingħata għajnuna lil nies li jisfaw vittmi ta' mibeda, il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li f'pajjiżna il-biċċa kbira tal-vittmi huma Maltin u mhux barranin kif hawn min jaħseb. Spjega li d-Dipartiment għandu lan li jedukaw jifhem in-nies x'inhuwa diskors ta' mibeda li jista' jkunx pronat minn motivazzjonijiet razzjali, politiċi u reliġjużi. Maħniex se noqogħdu niflu kull kumment li nkiteb fost l-oħrajn fuq il-medja soċjali, dak hemm il-pulizija li tagħmel dan ix-xogħol, saħaq il-Ministru Farrugia waqt li nnota l-isfida li ħabtu wiċċhom magħha l-awtoritajiet biex jieħdu azzjoni biex tieqaf il-mibeda fuq l-internet. Qal li d-Dipartiment għandu lan ukoll joffri servizzi terapeutiċi lil min jispiċċa fil-mira ta' diskors ta' mibeda. U l-vittma rridu ntuħ priorità għax ħafna drabi l-effetti psikoloġiċi ħsara kbira illi ssir li l-vittma ħafna drabi ma tiġi injorata u ma nagħtux każ tagħha. U allura sa nkunu qegħdin niffokaw ħafna fuq il-trattament tal-vittma. F'dan il-kuntest, Joseph Borch li huwa l-kap ta' dan id-dipartiment li twaqqaf kollaborazzjoni ma' qatt ta' entitajiet fosthom il-korp tal-Pulizija, spjega kif se jkun hemm ma' 16 il-ħaddiem fosthom psikologi, ħaddiema soċjali u avukat. L-avukat sa jkun hemmhekk f'każ illi il-rapport jasal sal-qorti ikun jista' jassisti lill-vittma bħala parte ċivile u għalhekk il-vittma jkollix għalfejn tidħol fi spejjeż biex tħallas għall-avukat. Il-Ministru Michael Farrugia kundanna kull diskors ta' mibeda u saħaq li l-aktar mezz b'saħħtu kontra din l-imġieba hija l-edukazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.